Għatem nis fil-Partit Nazzjonalista sa minn żmien Adrian Delija li għadhom jinfluenzaw it-tmexxija amministrattiva. Dan intqal minn Clyde Pawley, l-ex segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, waqt li ħasem fil-podcast ta' Kalbonaċi. Pawley kien qed jirreferi b'mod dirett u ċar għal fera estremista nazzjonalista tal-establishment li wkoll kienet qaċtet lil Adrian Delija minn kap nazzjonalista fis-sajf ta' 5 snin ilu. Hemm nies jew jilagħbu jew kellha jħassru. Iva, jiena naħseb li kien hemm min f'dawk iż-żminijiet li kellu sense of entitlement kbir, illi iddeċieda illi jitriq is-sewwa jagħtijaw u tiegħu biss. U għadhom hemm dawn in-nies? Xi wħud iva. Imma anke xi wħud iva u xi wħud forsi għadhom jippruvaw jinfluwenzaw. U kompla jitkellem dwar il-ġlied intern fih dan il-Partit Nazzjonalista billi qal li dak li ġara lil Delija qatt ma kien seħħ qabel kemm kien ilu jimmilita fil-Partit Nazzjonalista. Jiena naħseb illi il-metodi illi użaw ċerti nies u ċertu gruppi waqt li kien hemm Adrian Delija bħala kap għall-anqas jiena qatt ma rajthom fit-30 sena li għamilt nimmilita fil-Partit Nazzjonalista. L-ex segretarju ġenerali nazzjonalista sostna li dak li għamlu d-deputati imsejħin bħala il-Blue Heroes, inklużi Carol Aquilina u Beppe Finekadami, ġifieri bidlu kap f'nofs leġislatura, laqqas kien ikkontemplat fl-istatut tal-partit. Pawley qal li waħda mill-problemi li kellu Grech kienet li hu sar kap wara tqaċċa Delija, iżda kompla jtenni li kien hemm min ikkontrollah. Ma' Bernard Grech ma nafx għax jiena ma kontx, però nifhem li saret mod differenti. Ħadd ma affronta direttament Lil Bernard Grech kif ġie affrontat barra Adrian Delija. Jiġifieri inti tinsiex dan kienet imur għal liġijiet u jivvotaw kontri stejjer il-ħin kollu ħerġin, ħafna minnhom stejjer ta' gideb, stejjer ta' verità, ta' tifhimni. Qal li Bernard Grech kien kandidat ta' kompromess u fakkar kif il-Blue Heroes kienu wara Therese Komodini Kakija e kif marru bisimha għand il-President. Finalment marru Bernard Grech. Ma kienx l-għażla preferita ta' dawk in-nies. Mela meta inti tlajb dawk l-appoġġ ta' dawk in-nies li għandhom f'moħħhom tajjeb jew ħażin taqbel jew ma taqbilx magħha narrattiva partikolari u waqaft timbotta dik in-narrattiva tagħhom, inti f'daqqa waħda titlef l-appoġġ tagħhom. Pawley konferma kif in-narrattiva imdawra ma' dak li jgħidu l-NGOs b'referenza għal Occupy Justice u Repubblika li wkoll twaffqet minn ħud deputat nazzjonalista Carol Aquilina, l-ex segretarju ġenerali nazzjonalista wkoll tkellem dwar it-tama falsa li tat Roberta Mezzola, xi ħaġa li wkoll tkellem dwarha fl-aħħar jiem fil-Malta Today Ray Bezzina li il-lemenija ta' Bernard Grech. Il-problema nerġa' ngħid l-aħjar fil-moment, il-problema hija illi fl-aħħar snin tant imbniet din l-ora illi hija Roberta Mezzola li llum kulħadd irid jerġa' jaqaf jaħseb. Għax kienet kważi a foregone conclusion li se tkun Mezzola.